Il-Hope Exchange Medical Center, l-isptar mibni b'donazzjonijiet minn Malta mmexxi mill-Malti Mario Cappello, għadu kif wettaq żewġ operazzjonijiet ta' trapjant tal-kliwi. Dawn l-interventi kienu jinvolvu 4 operazzjonijiet li saru f'jumejn biex bekk dan sar wieħed mill-ftit sptarijiet fil-Ghana kollha li se jkun qed iwettaq operazzjonijiet maġġuri ta' dan it-tip. L-interventi saru minn tobba li ġejjin minn diversi pajjiżi u li taw is-servizz speċjalizzat tagħhom. Il-proċeduri kienu jinvolvu żewġ donaturi li sarulhom operazzjonijiet biex jitteħdulhom il-kliwi tagħhom ħalli jkunu jistgħu jingħataw lil żewġ pazjenti oħra. L-4 pazjenti jinsabu f'kondizzjoni stabbli u diġà ġew rilaxxati mill-isptar fil-waqt li qed jibqgħu jiġu segwiti. Mario Cappello, d-direttur ta' dan l-isptar, ikkommenta kif il-ġenerożità kbira li qed jirċievi dan l-isptar qiegħda tiġi msarfa f'terapija li qed tilħaq madwar 70,000 pazjent fis-sena. Aħna jiena hekk mill-Ghana bħalissa nixtieq nirringrazzja wkoll il-poplu Malti u Awċi kollu għaliex is-sosten tagħkom, il-flus tagħkom, id-donazzjonijiet tagħkom, is-sapport tagħkom u anki tal-ispeċjalisti Maltin illi jgħinuna biex aħna nkunu nistgħu nkabbru dejjem dana l-isptar bħala ċentru ta' eċċellenza. Jiena hekk nixtieq ngħidilkom grazzi u grazzi beqalb. Il-Hope Exchange Medical Center isset ukoll iżid estensjoni billi jibni Mother and Child Hospital ma' mar sewwa biex jagħti ħafna tama lil nisa li qed iweldu trabi tagħhom.